Stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wara li sal-aħħar ta' Settembru li għadda, il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol laħqu kważi 240,000. Dan ifisser żieda ta' 15,000 impjieg meta mqabbel mal-istess li xhur tas-sena li għaddiet. Miċ-ċifri tal-istħarriġ irriżulta li aktar minn 204,000 ruħ għandhom impjieg full-time waqt li aktar minn 35,000 oħra għandhom xogħol part-time. Fil-fatt l-impjiegi full-time żdiedu bi kważi 13,000 waqt li dawk b'impjieg part-time żdiedu b'aktar minn 2,000 ruħ. L-istħarriġ wara wkoll li kważi 14% tal-persuni fis-suq tax-xogħol jaħdmu għal rashom. Dwar il-pagi l-istħarriġ tal-NSO sab li bħala medja is-salarju tal-ħaddiema żdied b'aktar minn 1,000 euro u qabeż 19,000 euro fis-sena. Il-Labour Force Survey juri wkoll li l-pagi tal-ħaddiema ivarjaw minn kważi 33,000 euro għal pożizzjonijiet maniġerjali għal kważi 11,700 euro għal ħaddiema bl-inqas paga. Mill-istħarriġ joħroġ ukoll li l-persuni meqjusa qiegħda jgħoddu ftit aktar minn 9,000 ruħ, jiġifieri 2.2% tal-ħaddiema. Żied jingħad ukoll li kważi 162,000 ruħ huma meqjusa li mhumiex attivi fis-suq tax-xogħol. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sab ukoll li ftit aktar minn 52% tal-Maltin li għandhom aktar minn 15-il sena huma kkunsidrati li għandhom livell baxx ta' edukazzjoni għax għandhom inqas minn 5 ċertifikati fil-livell ordinarju. Mill-banda l-oħra, kważi 31% ta' dawk li għandhom xogħol għandhom edukazzjoni terzjarja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.